għandek biex tinżel hawnhekk għal din id-demostrazzjoni nazzjonali? Jiena ma ġejtx hawnhekk biex nipprotesta kontra l-Partit Laburista, la ġejt hawnhekk biex nipprotesta favur il-Partit Naturalista. Jien ġejt hawnhekk biex niddefendi s-servizzi finanzjari ta' Malta. Jien fil-qasam jiena bħala fondatur, wieħed mill-fondaturi ta' servizzi finanzjari ta' Malta fin-1994 ta' gvernatur, għamilna kollox biex ikunu puri, biex ikunu perfetti. U jiena llum nimpjega għandi kumpanija li llum nimpjega jiena 60 nies, għandi 60 familji li dependu fuqi. Ħafna minnhom huma ta' fema laburista, xorta jaħdmu miegħi u xorta nirrispetthom, imma li qed jiġri fis-settur finanzjarju huwa diżastru. Is-settur finanzjarju huwa ġudikat mhux li huma l-operaturi tajbin, huma ġudikat mill-operaturi u mir-regolaturi. Jekk ir-regolaturi ma jagħmlu xejn u jiġu xejn huma x'inhu? L-MFS, l-FIU, il-Ministru tal-Finanzi u mbagħad kollox il-Prim ma jiġri xejn, ma jagħmel xejn, is-settur finanzjarju ma kunx kredut. Illum il-ġurnata hemm banek Amerikani, banek Spanjoli ma jridux jiftu kontijiet ta' kompaniji Maltin. U anke jkun hemm direttur Malti ma jridux għaliex wara l-ħażmien qatt ma kienet hekk u jiena qed hawnhekk biex nitlob l-awtoritajiet huma min huma biex jagħmlu dak li għandhom jagħmlu. Meta jiena kont gvernatur u ngħidha pubblikament, meta jkun gvernatur ġieli informazzjoni li kien hemm kumpanija ta' xbiex qed tieħu depositi ma' klijenti. Il-klijenta Russa ġiet għatlina minn 100,000 deposit u ma jridux jiddu l-frustura. Ma stennejx la l-Prim Ministru, la l-Ministru tal-Finanzi, la l-ħadd, jiena ċempint il-George Grech li kien il-Komissarju u rrejdjajna il-post u qbadnihom u għalaqnihom. Dak huwa s-serjetà ta' regolatur. Dak qed niddefendi li n-nies għam ħafna eluf ta' nies jiddependu fuq is-settur finanzjarju. Jimur b'xejn. Ħadimna 20 sena biex ikunu puri u issa f'radda ta' ftit żmien sinna kollox ma ġara xejn. Li għandna kumpanija li hija tiftaħ kumpaniji għal Maltin, residenti ta' xatti Maltin, tiftaħilhom barra minn Malta u ma jiġri xejn huwa xejn. Li għandna b'ċermen ta' bank, jiena kont ċermen ta' bank ukoll. Għandna ċermen ta' bank li joħroġ bil-lej għandu valiġġa, fajn. Towel fer, forsi ġi minn safar, forsi għandu ħwejjeġ maħmuġin, ma jxorjuh. Imma jaqsam 500 metru flok 200 minn flok ġiex metri biss fejn karozza u jdur il-blokka bil-lej. Ma risk manager tiegħu. U risk manager huwa licenzjata, il-risk manager hija license PQ li għat MFSA u għalla jbirek ma ġara xejn. Dak l-inkwitt tiegħi, dak u l-inkwitt tiegħi, għax jiena ikun onest ma' kulħadd. Jiena niċħad il-klijenti għadhom le, min se jagħmel l-affarijiet. U kulħadd għandu jkun hekk. U minnu serju fis-settur finanzjarju hekk jagħmel. Għalhekk ġej dawn biex nipproteġġi dawn il-familji kollha.